Fl-ewwel ta' Mejju f'jum il-ħaddiem il-Partit Laburista se jiċċelebra din l-akbar festa permezz ta' mass meeting fi Pjazza Kastilja fil-Belt Valletta mill-4 ta' nofsinhar il-qudiem fil-qofol ikun id-diskors tant mistenni tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Laburista li ġiet indirizzata mid-deputati mexxejja Ian Borg u Elix Aġustalejba. Id-Deputat Prim Ministru u d-Deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-Parlament għalli din se tkun opportunità biex jiġu iċċelebrati il-kisbiet ta' Gvern Laburista favur kull ħaddiem. Dr. Borg semma kif taħt Gvern Laburista ġew iffirmati l-akbar ammont ta' ftehimiet kollettivi li saħħu il-pagi u l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema f'pajjiżna. Ejja flimkien ma' artisti mal-banda tal-partit niltaqgħu propju hawnhekk fl-ewwel ta' Mejju fl-4 ta' wara nofsinhar sabiex nisimgħu il-messaġġ tant mistenni tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej l-affarijiet tal-partit qal kif mit-sena ilu ġiet iċċelebrata l-ewwel festa f'pajjiżna ta' jum il-ħaddiem propju fl-Isla. Intqal kif l-istorja tiegħu il-Partit Laburista dejjem ħadem u għex biex isaħħaħ id-drittijiet tal-ħaddiema fejn llum taħt gvern immexxi minnu għandna l-inqas livell ta' qatt b'aktar Maltin jingħataw l-opportunità ikunu fid-dinja tax-xogħol inklużi nisa u persuni b'żabilità. Semma wkoll kif il-gvern qed jaħdem biex jintlaq bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata waqt li s-sena wara oħra qiegħda wkoll tiżdied il-paga minima nazzjonali. Ninaqdu l-koll flimkien hawnhekk ġewwa Pjazza Kastilja sabiex flimkien niċċelebraw dawn il-kisbiet imma flimkien nkunu nistgħu nassistu għal messaġġ importanti ħafna li ser ikun qiegħed jgħaddi lil dawk kollha preżenti imma wkoll lin-nazzjon u lill-pajjiż il-Prim Ministru tagħna, il-Prim Ministru Robert Abela rigward il-kisbiet li ksibna imma dak illi flimkien nistgħu niksbu sabiex ikollna Malta aqwa għal ħaddiema Maltin u Awċin.